Meta mqabbel mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej, is-servizz tal-elettriku f'Malta huwa meqjus bħala wieħed mill-aħjar servizzi fl-Unjoni Ewropea. Dan jirriżulta minn stħarriġ minn rapport annwali tal-Kummissjoni Ewropea magħruf bħala Consumer Market Scoreboard li jevalwa l-impatt li s-suq Ewropew qiegħed iħalli fuq il-konsumaturi Ewropej. Fejn jidħol pajjiżna, ir-rapport isemmi kif fuq quddiem fit-titjib mill-2013 l-hawn insibu s-servizz tal-elettriku li ra żieda ta' kważi 6 punti. L-indikatur għas-servizzi tal-elettriku ta' pajjiżna huwa ta' 80.6, jiġifieri 4.2 punti ogħla mill-medja Ewropea. Dan it-titjib ipoġġi lil Malta f'pożizzjoni aħjar minn pajjiżi bħad Danimarka, l-Iżvezja, l-Olanda, l-Ingilterra u oħrajn. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Enerġija u l-Maniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi qal li dan huwa riżultat ċar tar-riforma li saret fil-qasam tal-enerġija fl-aħħar snin fosthom bil-qalba għall-gass u tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni li bla dubju waslu biex illum il-konsumatur Malti qed igawdi minn iżjed benefiċċji. Saħna qed naraw impenjati illi dana il-kwalità nibqgħu ntejbuha mhux sempliċement għax rajna suċċess li f'hemmhekk li fil-fast qed isiru ħafna investimenti fejn jidħlu il-qasam tal-elettriku fejn ir-riżultati perswas li se jkomplu jittiebu. Fil-fatt l-Ene Malta investit iktar minn 100 miljun euro biex issaħħaħ in-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Biex fil-waqt li pajjiżna esperjenza żieda fid-domanda l-elettriku sena wara l-oħra, il-persentaġġ ta' qtuħ ta' dawl li ma kienx previst kien 20% inqas mis-sena li għaddiet. Fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea is-servizzi elettriċi ingħaqdu ma' servizzi oħra li raw titjib notevoli fosthom servizzi ta' kura personali u ta' kontijiet ta' bank. Barra minn hekk pajjiżna jinsab minn ta' quddiem f'dak li hu fuel għal vetturi fejn pajjiżna kellu titjib ta' 6.2 punti mill-2013 biex illum jinsab 6.4 punt il fuq mill-medja Ewropea.